Il-Partit Nazzjonalista qal li Malta tinsab quddiem dik li sejjaħ inċertezza dwar il-provista tal-gass għax qal li fawissu jintemm il-kuntratt ta' 10 snin bejn l-Electrogas u s-Sokar li minnu tiddependi l-Power Station. Ix-Shadow Minister għall-Enerġija Markantni Samud sostna li l-Gvern kien ilu jaf li dan il-kuntratt se jiskadi iżda skontu naqas milli jinnegozja ftehim ġdid fil-ħin. Qal li dan jista' jpoġġi lil pajjiż f'riskju ta' kriżi tal-enerġija. Qed nitkellmu fuq inċertezza dwar ser ikollna enerġija, dwar ser ikollna elettriku f'pajjiżna wara li jiskadi dan il-kuntratt. Ix-Shadow Minister għall-Ambjent Rebecca Borg qalet li l-Gvern qed jirreaġixxi tard. Qalet li l-Prim Ministru u l-Ministru għall-Enerġija żaru l-Power Station u sieħu laqgħa urġenti tal-MCSD wara li l-kwistjoni tqajmet mill-Kap Nazzjonalista. Ix-Shadow Minister għax-xogħol Ivan Castillo staqsa jekk il-Gvern permezz tal-Enemalta u se joħroġ tender ġdid għall provista tal-gass u qal li dan qajjem dubji dwar jekk kienux għaddejjin negozjati kif kien intqal. Il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista qalu li d-dewmien jista' jwassal biex Malta tħallas prezzijiet ogħla l-gass fid-dawl tal-instabilità internazzjonali u ma talbu li l-Gvern jagħti spjegazzjoni ċara dwar kif se tkun assigurata provista stabbli tal-enerġija wara awwissu.